Wara li nhar l-erba' l-Parlament approva vot ta' sfiduċja fl-eks Ministru Carmen Mifsud Bonnici, il-Prim Ministru Lawrence Gonzi reġa' għażel li kif għamel 6 xhur ilu imur għal vot ieħor ta' fiduċja. Mistoqsija dwar kemm din l-attitudni hija dak li għandu bżonn pajjiżna bħalissa, l-ekonomisti Mario Vella u Joe Vella Bonnici jgħidu li dan mhux ser ibiddel l-impressjoni ta' pajjiżna quddiem l-investituri. L-ekonomija nazzjonali bħalissa hija ġammjata għaliex ħadd ma jriskja flusu meta ma jkunx assolutament żgur li hemm stabilità politika u soċjali fil-pajjiż. U għalhekk illi tirranġa l-affarijiet kif ġew irranġati jew forsi aħjar illapazzati permezz ta' lob biex ngħidu hekk fejn dan il-Parlament, ċertament mhux se jseraħ moħħ l-investituri. L-investituri jridu jkunu jafu fejn huma. Il-problema mhux li jkollok elezzjonijiet. Senna pereżempju l-Amerika, Russja, ċina kollha kellhom elezzjonijiet, Franza, imma li inti tagħti messaġġ isma' din is-sena hemm elezzjoni. Imma li tkun f'sitwazzjoni fejn ma tafx il-gvern u sa jibqa' hemm meta hija l-elezzjoni, żgur ma jagħtux serħan il-moħħ. L-ekonomista Joe Vella Bonnici jemmen li l-Prim Ministru issa irid jaffaċċja r-realtà u jsejjaħ elezzjoni ġenerali. Naħseb wasal iż-żmien li l-Prim Ministru jiffaċċja ir-realtà, jieħu jpoġġi l-interess nazzjonali l-ewwel u qabel kollox u naħseb ikun fl-interess ta' kulħadd li jgħajjad elezzjoni kemm jista' jkun malajr. Tal-istess ħsieb huwa Mario Vella li ma jara ebda alternattiva oħra. Il-mistoqsija ovvja u tweġiba ovvja, ovvjament elezzjoni ġenerali.